Pajjiżna huwa minn tal-ewwel fil-libertajiet ċivili, mhux biss bil-kliem imma bil-fatti. Xi ħaġa li l-Gvern qed ikompli jimplementa issa bl-introduzzjoni ta' gender neutral toilets fil-Ministeri u fil-proġett tal-Pjazza ta' Raħal ġdid. Dan biex iħeġġeġ iktar entitajiet u lokalitajiet jieħdu miżuri simili. Il-Ministru Elena Dalli waqt sessjoni ta' Gvern li jisma' tkellmet dwar l-importanza li jiddaħlu liġijiet u faċilitajiet għal persuni LGBTI biex teliminaw id-diffikultajiet bla bżonn li dawn jaffaċċjaw. Dwar il-morning after pill, il-Ministru Dalli jinnutat li din hija pillola kontraċettiva u mhux abortiva u li tintuża f'każ ta' emerġenza. Spjegat għal daqstant li taqbel ma' dħul ta' din il-pillola, dan anke fid-dawl li diġà hawn pilloli oħra fis-suq li għandhom l-istess effett. Tkellmet ukoll dwar il-proġett tal-NGO Hub fejn ħabbret li jekk kif ġie approvat il-permess mill-Awtorità tal-Ippjanar, issa jista' jibda x-xogħol fuq it-tielet NGO Hub f'pajjiżna li se jsir f'Marsa Xlokk, bit-tnejn l-oħra jinsabu l-Belt u l-Awra. Dwar it-Tribunal Industrijali jinnutat li wara li kienu approvati l-emendi għal-liġi li tirregola dan l-istess tribunal, issa tribunal lest li jibda jopera. Dwar il-ħidma tal-Working Group li analizza s-saħħa u s-sigurtà waqt attivitajiet pubbliċi, spjegat kif wara konsultazzjonijiet kien deċiż li din taqa' taħt id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex ikomplu jissaħħu r-riżorsi u tissaħħaħ l-idea ta' one-stop shop. Il-Ministru Dalli jiddeskriviet il-Ministeru tagħha bħala wieħed li kontinwament jaħdem u jaġġorna ruħu b'dak kollha li jaffaċċjaw l-individwi fil-ħajja ta' kuljum biex il-kwalità ta' ħajjithom tkompli tittejjeb. Ma nistawx aħna ngħidu bdejna xi ħaġa u spiċċat daqshekk lesta, nistgħu nitfawha fil-kexxun. Huwa Ministeru tan-nies jiena ngħidlu il-ħin kollu f'kuntatt ma' nies differenti li qegħdin jagħtu l-kontribut tagħhom fis-soċjetà tagħna u mbagħad nies li huma milqutin minn ċertu inġustizzji, minn ċertu abbużi. Allura huwa xogħol illi verament itejjeb il-ħajja tan-nies.